it-sforzi li għamlu t-tim ta' Sanglia li nixxilhom jieħdu wkoll punt minn din il-partita bil-gol ta' Drew fid-design minuta. Qed naraw l-aħjar siltiet li kellna f'din il-partita hawnhekk l-azzjoni li tat il-vantaġġ li t-tim ta' Balzan, l-azzjoni ta' Sean Cipriot li waqqa lill-Korea Duarte mbagħad ma jidefak ma jiżbaljax gol li wasal fit-12 minuta skurjat mill-penalti minn Majdevak. Hawnhekk kien azzjoni oħra għal Balzan, però kien Propizio Todorovic li ċaħħad lill-luf milli għamel l-iskort nejfxejn sa tmiem l-ewwel taqsima u fit-tieni taqsima mbagħad it-tim ta' Balzan komplew jiddettaw il-lob sakemm fl-64 minuta lob irdupjaw. Hawnhekk kien ċans rari għat-tim ta' Senglia bil-plejer Teixeira li daħal bħala sostitut fil-bidu tat-tieni taqsima u hawnhekk fl-64 minuta Majdevak hemmhekk nuqqas ta' pressjoni fuq l-attakkant ta' Balzan bil-attakkant Balzan jiskurja il-ħames gol tiegħu dan l-istaġun b'xut minn barra kaxxa li jeleb lil Farrugia. Hawnhekk ċans ieħor għal Balzan kif komplew iżidu l-pressjoni sakemm imbagħad tasal l-azzjoni tal-penalti fis-76 minuta. Mintof hawnhekk jispiċċa jieħu ras il-plejer Zamble mill-penalti mbagħad mikallef inaqqas id-distak għal Senglia. Hawnhekk bdew jemnu it-tim ta' Senglia Micheli mhux li kellhom ċansijiet f'din il-partita, però mbagħad hawnhekk fid-90 minuta jasal il-gol ta' Drew ta' Teixeira minn cross ta' Jan Tanti li wkoll kien daħal bħala sostitut, iż-żewġ sostituti kombinaw bejnietom biex jiksbu punt importantissimu għat-tim ta' Senglia li issa itellaħħom għal 12 punt, però jibqgħu jokkupaw it-tmien post tal-klassifika. Dawk kienu l-aħjar siltiet li kellna f'din il-partita, riżultat finali għalhekk. Senglia 2.